B'mod esklusiv One News tkellem ma' Edwin Mikallef, l-organizzatur tal-attività tal-boxing fil-Gargur li saret is-sena l-oħra wara li tqabbad mill-Kunsill Nazzjonalista immexxi minn Helen Gawci. Attività li tagħha għandu jieħu ma' 23,500 euro li ilhom pendenti sena. Waqt din l-intervista Mikallef ikkonferma dak li qal lil kap nazzjonalista Bernard Grech f'wiċċu l-erba' filgħaxija wkoll, jiġifieri li ftit qabel ġie medet li jekk kien se jmur għall-protesta dawn il-ħlasijiet seta' jinsihom. Mal-mikrofonu ta' One News Mikallef stqar li t-tedida saret f'telefonata minn ċertu Joseph Farrugia li jirriżulta li hu l-President tal-Partit Nazzjonalista fil-Gargur waqt li t-telefonata saret eżatt wara li kellem lil Helen Gawci u esprima l-intenzjoni tiegħu li jgħid kollox lil Bernard Grech. Il-ex sindku Helen Gawci kellimta u għettila li jena jekk minn issa nirċievi daw il-flus jena ħaninżel il-protesta u nkellem il-Bernard Grech u wara xi 10 minuti riċevej telefonata minn da Joseph Farrugia illi jekk jiena ninżel u nitkellem mal-medja jiena mhux ħanieħu solt, jiena minn issa nitħallas. Jiena il-Joseph kellimtu u għatlu li jiena dawk huma dritt tiegħi, dawk aħna l-flus ħidimna għalihom u speċi jiena ħatmu ħajjed li x'nagħmel u jipprova jaqli ħalqi. Fl-aħħar mill-aħħar daw huma flus illi huma bid-dritt. Jirriżultaw koll li l-istess Joseph Farrugia kien diġà għeddet lil viċi sindku Francesca Attart li jekk ma tirriżenjax kompletament mill-Kunsill kien se jkompli jipproċedi bil-kawża ta' malafama li fetħilha, kawża li l-istess Attart iddeskrivita bħala bla bażi. Issa Edwin Mikallef spjegalna li peress li din l-attività kienet ittellat b'suċċess drabi oħrajn, ħaseb li din id-darba kienet se tkun l-istess, kif il-korrispondenza dejjem ħarġet min-naħa tal-Kunsill Lokali. U tenna li l-ispejjeż tal-attività ta' 33,500 euro kienu maqbula mill-Kunsill stess minn qabel, però wara xhur ta' stennija tali pagamenti ma waslu qatt. Tal-ġranet wara batna l-invoices lill-Kunsill bħalma issir f'kull attività normali. U ġejna informati li kellhom problema biex jitħallsu l-pagamenti. U għalluna biex intuhom ftit ċansa kemm jiġu l-sponsors. U hemmhekk aħna fimnija. Wara ftit żmien irċevejna parti mill-ħlas, imma l-kumplament tal-flus li ammontaw għal 23,500 baqgħu qatt ma ġew, ġifieri sallum il-ġurnata għadhom ma ġewx. Sa dan it-tant Mikallef spjega magħna kif ma jistax jifhem kif Helen Gawci issa qed tgħid li l-attività saret minna personali meta warajja kien hemm il-Kunsill kollu kemm hu. Fil-fatt fuq il-podcast ta' Ricky Caruana quddiem it-taħwit li ġiet akkużata bih, Gawci qalet li issa qiset tieħu responsabilità fuqha personali anke jekk dan imur kontra l-liġi tal-Kunsilli Lokali. B'arroganza hi wkoll qalet li l-kunsillieri li hemm illum ma kellhomx ilijiet jistaqsu dwar għax l-attività tal-boxing kienet fil-leġislatura preċedenti, propju eżatt qabel l-aħħar elezzjonijiet tal-Kunsilli. Minkejja dan l-organizzatur tal-attività qed ifittex lill-Kunsill attwali għal ħlas tiegħu. Il-fatt li din issa qed tgħid li din l-ivent għamilta jien personali meta aħna dejjem iddiskutejniha mal-Kunsill u dejjem l-emails qatt ma ntbagħtu minn Helen Gawci, l-emails dejjem intbagħtu mill-Kunsill Lokali tal-Gargur. Ġifieri aħna bażikament nafu li l-Kunsill Lokali tal-Gargur. Issa jiena il-fatt li nbidel is-sindku jiena naf li l-Kunsill Lokali tal-Gargur, ġifieri jiena ħanibqa' nixri wara l-Kunsill Lokali tal-Gargur, mhux wara Helen.